Is-sibt filgħaxija l-Belt Valletta għalqet bil-kbir is-sena li matula ġarret it-titlu ta' Belt Kapitali Ewropea tal-Kultura. L-aħħar festa, l-attività uffiċjali tal-Eluq ta' Valletta 2018 ġiet iċċelebrata fi Pjazza San Ġorġ quddiem folla mdaqsa. Apparti l-spettaklu dinamiku li ittella minn artisti bħal Ozelino u l-gruppi tribali u The Brass House Unit, ġie mgħoddi t-titlu l-Kapitali Ewropea tal-Kultura li jmiss lil Matera u lil Plovdiv. L-aħħar festa fil-Belt Valletta rat ukoll ħajt tal-memorji li fih kien hemm imniżżlin proġetti ewlenin mill-Programm Kulturali ta' Valletta 2018. Kien hemm ukoll interpretazzjonijiet minn artisti varji. Sfin Malta u Valletta 2018 ingħaqdu wkoll għal rappreżentazzjoni interattiva bl-isem ta' Ballroom fis-suq tal-Belt li kienet ispirata minn proġetti outreach ta' Jump u Dance for All. Fiċ-ċerimonja l-Ministru tal-Kultura Owen Bonnici saħaq li din is-sena kienet l-aktar sena sinifikanti għall-kultura fl-istorja ta' pajjiżna. Min-naħa tiegħu Segretarju Parlamentari Deo De Battista spjega kif din kienet sena storika li riġettat il-ħajja lil Belt Valletta. Fl-istess ċerimonja tkellem ukoll iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Valletta 2018 Jason Mikallef. F'kumment li dan l-istazzjon l-għada tal-Eluq bil-kbir ta' Valletta 2018, is-Sur Mikallef saħaq fuq il-legat li se jitħalla. Issa l-sfida hija li din il-ħidma kollha kulturali mal-pajjiż kollu mhux biss fil-Belt tibqa' għaddejja bħala parti mill-legat. U garanzija ta' dan il-legat m'għandix dubju jien li se tkun l-ewwel aġenzija kulturali għal Belt Valletta. Il-Valletta Culture Agency li flimkien mal-Gvern ħabbarna xi ftit tal-ġimgħa ilu li konnilna naħdmu fuqha anke matul dawn il-5 snin biex nagħmlu ċert illi dal-fenomenu li waqafna fil-Belt Valletta jibqa' għaddej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li